It-teatru immersiv huwa forma arti fejn l-udjenza titpoġġa fiċ-ċentru tal-esperjenza billi tinqata mis-separazzjoni tradizzjonali tal-palk mill-attur. 1881 huwa l-isem ta' produzzjoni ta' Teatru Malta li qed tesperimenta dan il-ġeneru. L-udjenza hija mitluba li tilbes maskla u mantel filwaqt li tinvolvi ruħha daqs l-attur innifsu, kif spjega l-professur Gordon Kalleja. Timxi ġo dinja tmur fejn trid, tkellem l-atturi kif trid, u ħajtuk ukoll ma nix nispoilja affarijiet, ma ħajtuk ukoll affarijiet li tista' tagħmel, ma affarijiet xtaqt lin-nies jaħsbu naqra fuq xiġri li kieku kollha nsiru nafu li hemm event li ħajspiċċa d-dinja f'ġimgħatej tlieta oħra. U domanda li nixtieq n-nies jaħsbu fuq x'tagħmel li kieku int. Id-direttur tal-produzzjoni Xon Buħaġar spjega li l-udjenza mhumiex mistiedna biss biex jaraw l-istorja imma biex issawru b'mod attiv il-konklużjoni tagħha. L-aħħar tad-dinja l-udjenza tiġi mistoqsija. Isma' inti kieku x'tagħmel? Toqgħod tuħu pjaċir, toqgħod titlob, toqgħod tgħin lin-nies oħra, tagħmel xi banke, ġifieri nsaqsuhom. U fl-aħħar irridu jgħidulna isma' milli rajna aħna ġie isperatni għax jiena kieku nagħmel hekk, dik hemm mistoqsija. Imma inti tista' anke tibdel l-affarijiet kif imorru fil-produzzjoni. Temi huma l-adulti ġifieri mill-imħabba, għas-sesswalità, l-mewt, huma temi adulti, temi li wieħed jieħu pjaċir jiddiskuti ma' nies fuq mejda, ġifieri aħna qed nisperaw li wkoll tipprovoka ħafna diskursati. Il-produzzjoni qed tittella kuljum minn barra nhar ta' Tnejn sal-aħħar ta' Marzu Villa Bologna ħat-Tard.